jisma' xtajjab Margherit, karamelli tal-penit, solt erba' mela nixtru tnejn, għalik għal-Ġorġa rrita xejn. Trid nixtrilek xi ġelat, waj ma dik hemm ġejk suħat, tassew mari m'għandix apptit, inħoss li ntlejt dak l-istufat. Mela trid hot dog miżżar, u mhux xorta żgħar u kbar, mela jgħid li trid ftit karawat, marit erħina mis-sufjet. Fejn qegħdin it-tija betta, imma rom mal-parrukiet, min dik antiċetta, kif isseħħ u it-suntiet, bil-murtali tal-kulur, ras il-ħossa qiegħda ddur, u ferħu briju kullimkien, sparar bħal tala m'hawn imkien. Viva Santa Lina! Viva San Fejle! Hek, deb l-istess! U viva l-Unzjata! U Santa Katarina! Thank you, Mary Rose. Kolla. Thank you, għaddisin kollet tisemmi wara, għadu għaddej. Il-għaddisin kollet Jena tisemmi. kolla, nġina laki, għax mawx villaċ, ċamat, ma mitlomx innu. Le, mux innu. Inni ta' Santa Maria, San U daqqat Giuseppe, fari, daqqat fari, ta' li San għana- Nikola. Eżatto. Kolla, allura viva kolla kemmu ma' għaddisi. Eżatt, tajja, proset. Sada tantaw,